Ma fullin dejna xħassi bu għajz, di vera taċċajt ta. Thanks, Bir. Zbalti t-batti għalli ħant, ekk għandu jkun. ċifti ġiġ l-arkom, rajt ma rajt, brak li xej. Napprezza ħafna kommenti. Speċjalment kommenti minn antartista uħra bħalek. Ġessu, dak meta? Ġulja torrox ma da. Debbie, it is. She is the best choice. I have no doubt about that. Sawet nara. Tas li kien koll. Sa vera ħadd qabbiżomni. Tiktib li biss. Mill-fors kien insib mod ieħor. Nafx li se naqbad nemmen iktar. U se tkompli tikkomplika ruha l-istorja. Għadha gos bik sejra bira. Għajtilha wiċċ alert. Għoriex nisma' aktar bisima. Jien ġejt biex inkellmek dwar dak li ġara bejnietna. Isek ma tekxan x'sa, qedhom inni. Ġibitni lejk, ibat li dejja. Ħanistiedu ġer. Jien li ktar li bajtu mberħa ma biex elle. Ovvja, xaħat li għedni bħaj ġeridni minn maqom? Sċera għalkom maqom t-dru għek. Jgħu bħad ikix xadina. Oh no, għadik bdaħali jħor. Il-klikka, it-lieta, fit-8:30.